Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Said ħabbret miżura temporanja ġdida li tipprojbixxi l-operat tal-karozzini kull meta l-Uffiċċju Meteoroloġiku joħroġ twissija ħamra. B'din il-miżura ndalan li tħares il-benesseri taż-żwiemel f'perjodi ta' sħan estrema. Id-deċiżjoni ttieħdet wara li pajjiżna esperjenza temperaturi għolin li jistgħu joħolqu riskji serji għas-saħħa taż-żwiemel speċjalment meta jkunu qed jiġbdu l-karozzini. Qabel tħabbret il-miżura s-Segretarjat Parlamentari u d-Direttorat tal-Ħalsin tal-Annimali iltaqgħu mar-rappreżentanti tal-kuċċiera li qablu li jwaqfu volontarjament l-operat tagħhom kull meta tinħareġ din it-twissija. Is-Segretarju Parlamentari Buġejja Said qalet li l-Gvern għandu dmir li jieħu deċiżjonijiet responsabbli biex jipproteġġi lill-annimali filwaqt li jibqa' jaħdem mal-operaturi tas-settur. Nirringrazzja lill-kuċċiera tal-kooperazzjoni tagħhom sabiex jidħlu fis-seħħ linji gwidi ġodda ħalli nkomplu nipproteġu il-benesseri taż-żwiemel. Dan huwa xogħol ta' tradizzjoni importanti għal pajjiżna huwa parti mill-identità ta' Malta, però importanti wkoll li nieħdu ħsieb lill-annimali tagħna. Għaldaqstant permezz ta' dawn il-linji gwida se jkun qed jinħoloq bilanċ ħalli meta f'pajjiżna minħabba tibdil fil-klima se nkunu għaddejjin minn heat waves naraw li l-benesseri taż-żwiemel jibqgħu protetti. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Ħarsin tal-Annimali Dennis Ċiberra sostna li l-linji gwidu huma pass pożittiv u meħtieġ biex jipproteġu żwiemel waqt kundizzjonijiet estremi. Ċali Barbara, rappreżentant tal-Kuċċiera tar-Rabat, laqa l-miżuri u qal li s-saħħa taż-żwiemel tibqa' prijorità. Għajna mal-Ministru kienet kordjali ħafna magħna u sibna tip ta' bilanċ miżura temporanja u nħarsu l-qoddim biex minna u ftit żmien ieħor inkomplu wara l-wafqa tas-sajf inkomplu bid-diskussjonijiet biex insibu bilanċ bejn l-għejxin tal-familja tagħna, it-tradizzjoni u l-benesseri tal-annimali. Il-miżura se tidħol fis-seħħ permezz ta' linji gwida maħruġa skont ir-regolamenti dwar l-użu tal-karozzini u se jiġu ppubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern.